Is-sistema l-ġdida tal-bookings fil-Blue Lagoon li ddaħlet 3 xhur ilu naqset il-konċentrazzjoni tal-viżitaturi fil-bajja b'68% f'Lulju u Awwissu imqabel mal-istess xhur is-sena l-oħra. Ċifri pubblikati tnejn mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA uraw li l-medja tal-viżitaturi fil-Blue Lagoon fil-ħinijiet permessibbli tal-ġurnata kienet ta' 1979. Dawn iċ-ċifri konfermaw ir-riżultati pożittivi mir-riorganizzazzjoni tal-operazzjonijiet immexxija minn Team Blue Lagoon fiħdan l-istess MTA flimkien ma' entitajiet oħrajn. Bl-isem ta' Book, Protect, Enjoy, is-sistema tippermetti lil viżitaturi jażlu wieħed minn 3 ħinijiet tal-ġurnata bejn filgħodu wara nofsinhar jew filgħaxija. F'kull ħin, il-bajja popolari ta' Kemuna tippermetti sa massimu ta' 4,000 f'kull ħin kontra dak li kienet jiġri s-sena l-oħra fejn ġieli kien ikun hemm sa 12,000 persuna fl-istess waqt. Is-sistema hi waħda minn bosta li ddaħlu dan is-sajf biex titjieb is-sostenibilità ambjentali fil-Blue Lagoon filwaqt li tissaħħaħ l-esperjenza tal-viżitaturi. F'kitba fuq Facebook, id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Burch saħaq li l-Gvern daqta ħabbar iżjed miżuri għall protezzjoni tal-bajja biex tibqa' titgawda anke mill-ġenerazzjonijiet futuri.